Il-Kunsill ta' San Ġwan li dak iż-żmien kien immexxi mill-eks Sindku Nazzjonalista Helen Fenek ma mexiex b'mod serju u responsabbli fix-xiri tal-bini tal-Kunsill. Dan ħareġ minn rapport tal-Bord tal-Inkjesta li tqabbad biex jagħmel dan ir-rapport wara li f'Awwissu tas-sena li għaddiet kien waqa' parti mis-saqaf tal-Kunsill Lokali ta' San Ġwan. Ir-riżulta li l-Kunsill Lokali kien ilu sentejn marraf bil-ħsarat fuq is-saqaf tal-Kamra ta' fejn isir it-taħriġ tal-lezzjonijiet tal-kompjuter li f'din il-Kamra kien ikun hemm tfal u anzjani. Il-Bord ta' Inkjesta kien twaqqaf wara l-instab li dan il-bini ma kienx wieħed ideali għal dan l-użu u biex jinvestiga x-xiri tal-bini tal-Kunsill Amministrattiv. Minn dan ir-rapport ħareġ li l-kuntratt tal-bini tal-Kunsill ġie ffirmat 3 ijiem qabel l-elezzjoni tal-Kunsill Lokali, bl-approvazzjoni saret mid-Dipartiment tal-Gvern Lokali nhar il-ħamis 8 ta' Marzu tas-sena 2000. Dak iż-żmien kienet saħansitra saret petizzjoni mir-residenti kontra x-xiri ta' dan il-bini. Iżda jidher li l-Kunsill kellu għaġla biex il-kuntratt jiġi ffirmat qabel l-elezzjoni. Tant li t-tender dan miftuħ 12 ġurnata biss minflok 30 ġurnata kif tistipula l-liġi. Għaldaqstant il-Bord tal-Inkjesta kkonkluda li l-Kunsill kien ikun iktar għaqli kieku ħalla d-deċiżjoni f'idejn il-Kunsill ġdid elett u kien ikun dan li jiddeċiedi mingħajr għaġla żejda u baqal. Il-Bord tal-Inkjesta kkonkluda li l-offerta li ġiet magħżula ma kienx tissodisfa l-ispeċifikazzjonijiet u l-kundizzjonijiet rikjesti mill-Kunsill. Fix-xhieda li tal-Perit Fortunato Sajd qal li kien informa lis-Sindku verbalment li kieku kien ifittex xi proprjetà oħra għaliex dan il-bini kien iddiżinjat bħala dar residenzjali u mhux uffiċini. Tkellem ukoll dwar l-istat ta' dan il-post fejn iddiskrivih bħala qisu għadda mill-loopholes tal-liġi sabiex inbena. Minn dan ir-rapport ħareġ li mhux il-membri tal-Kunsill kollha raw il-post qabel ma ddiskutew u votaw dwar ix-xiri tal-proprjetà. Dan għaliex mix-xhieda ħareġ li kunsilliera nazzjonalisti ivvutaw favur dan ix-xiri ta' proprjetà mingħajr ma rawha. Barra minn hekk ma ġie ppreżentat ebda dokument fil-Kunsill li juri l-vantaġġi u l-iżvantaġġi taż-żewġ proprjetajiet li ġew offruti lill-Kunsill. Il-Bord tal-Inkjesta qal li f'dan ix-xiri il-Kunsill Lokali ta' San Ġwan kellu nuqqas ta' professjonalità u ma mexiex b'mod serju u responsabbli. Il-Bord qal li dak iż-żmien il-Kunsill ta' San Ġwan kien skarta l-proprjetà l-oħra mingħajr ma ta' raġuni u allura il-Kunsill kellu jerġa' joħroġ is-sejħa għall-offerti mill-ġdid. Dan meta l-proprjetà l-oħra kienet binja kompletament ġdida f'post ċentrali u ferm iktar spazjuża. B'reazzjoni għal din l-inkjesta s-segretarjat responsabbli mill-Gvern Lokali saħaq li fil-jiem li ġejjin ser ikun qiegħed jiltaqa' mal-Kunsill Lokali ta' San Ġwan sabiex jiġu indirizzati d-diversi noqqasijiet li ħarġu mill-istess inkjesta.